Waqt konferenza tal-aħbarijiet tard wara nofsinhar il-Partit Laburista rreaġixxa għall-ispiża tal-miżuri tal-Partit Nazzjonalista imħabbra fil-programm elettorali tiegħu, spiża ekwivalenti għal 120 miljun euro fis-sena. Id-deputat Laburista Carmenu Vella u l-Europarlamentari Laburista Edward Cicluna staqsew minn fejn se jiġu dawn il-120 miljun euro fis-sena. Qalu li l-Ministru Tonio Fenech qed jassumi li din iż-żieda fl-ispiża rikurrenti se tiġi koperta bl-effiċjenzi fl-infiq tal-Gvern u mill-ġbir tat-taxxi. Iżda il-miri ma jistgħux ikunu mibnija fuq assunzjonijiet qalu ż-żewġ kelliema, iżda fuq spjegazzjonijiet riċerkati kif għamel il-Partit Laburista fil-preżentazzjoni tal-proposti tiegħu. Carmenu Vella fisser din l-ispiża bħala mhux realistika u mhux kredibbli għal diversi raġunijiet. Fosthom għaliex il-Gvern għamel miri għat tkabbir ekonomiku ta' 2.3% biex imbagħad l-ekonomija kibret biss b'1%. Semma wkoll l-overruns li kellu l-Gvern fi proġetti kbar fosthom fil-bini tat-terminal taċ-Ċirkewwa, fil-kuntratt tal-Wayserve u kif il-Gvern lanqas kellu l-ħila jtaffi l-pis tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Staqsa kif il-Gvern jista' jnaqqas l-ineffiċjenza fl-infiq tiegħu meta injora dak li qal l-Awditur Ġenerali fir-rapport tiegħu li elenka ineffiċjenzi kbar fil-Ministeri u f'korporazzjonijiet tal-Gvern. Għal dawn ir-raġunijiet kollha għal Carmenu Vella, il-Ministru Tonio Fenech ma jistax jitwemmen meta jgħid li l-120 miljun euro se jiġu mill-effiċjenzi fl-infiq tal-Gvern u mill-ġbir tat-taxxi. Min-naħa tiegħu il-Professur Edward Cicluna wkoll fisser l-ispiża ta' 120 miljun euro fis-sena bħala ottimista żejjed. Jgħidilna illi dak li preżenta fil-budget u li kien miftiem mal-Unjoni Ewropea u mwiet illi sa jintlaħaq dak il-famuż surplus fil-2015 sa jintlaħaq billi jagħmel effiċjenzi fil-ġbir tat-taxxi u effiċjenzi fuq l-ispiża. U mbagħad magħhom sa jżid 120 miljun spiża fis-sena riżultat tal-wedit kollha li saru fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista qabel din l-elezzjoni u jerġa' jiġi jgħidilna li dawn ukoll sa jsibhom b'effiċjenzi li se jirbaħ fl-infiq jew inkella mill-ġbir tat-taxxi. Din hija assunzjoni inkredibbli u ma titwemminx. Il-Professur Cicluna qal li jekk il-Gvern ma jkoprix il-120 miljun euro mit-tnaqqis fl-ineffiċjenza tal-infiq tal-Gvern u mill-ġbir tat-taxxi, id-deficit ta' pajjiżna jiżdied b'1.5%. Cicluna qal li fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista qed jassumi li jsib 120 miljun euro fis-sena biex iwettaq il-wedi tiegħu, il-Partit Laburista permezz tal-pjan tiegħu għar-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma se jkun qed idaħħal 187 miljun euro li ammont minnhom se jiffrankhom lill-familji u lin-negozji waqt li għajn lil Malta terġa' tiġi fuq saqajja.